Amen. Għaliex aħna nemmnu? Naħseb it-twemmin jibda mill-fatt li jew ninagħlqu fl-esistenza tagħna, jew inkella l-mistoqsija l-kbira kif sar dan kollox, u allura jkollna ma nafdawx biss lis-sensi tagħna, imma rridu mmorru lil hinn. Jiġifieri hemm xi ħadd li aħna nsejħulu Alla li ħalaq dan kollox. Ovvjament il-fidi tagħna qed insemmu fuq fidi Kristjana wkoll, jiġifieri mbagħad meta tagħmel din il-deċiżjoni li hemm xi ħadd li jagħmel dan kollox, tibda tistaqsi min hu dan ix-xi ħadd. Il-Vanġeli, l-Iskrittura hija tweġiba għal dak il-persuna li qed jagħmel il-mistoqsija dan min hu. U allura aħna min aħna fid-dawl ta' dan li ħalaq kollox.